jirna xiru jaddi idur bejn tlet players, verament finta minn l-isbaħ ta' player surmast fid-difiża Maltija, kun naraw il-Karmel Buzuttili jaqbes player, jaqbes ieħor jibqa' javvanza, jisaq lejn il-kaxxa, jixxuttja u jiskorja. Gowl sabiħ Malti, xi ħaġa ferm rari għat-tim Malti illi jiskorja wara appena forsi tiġi tentazzjoni il-Karmel Buzuttili qassam kienu jinqabdu pożizzjoni offside, però baqa' għaddej mod l-aktar intelligenti jekk kuna raw jerġa' u r-referi jekk kuna raw l-azzjoni għad darb'oħra appena missaqaj ibna l-penalty. Penalty favur l-Ungerija wara biss 3 minuti ta' dina t-tieni taqsima, fakkarkom li Malta qiegħda tgawdi l-vantaġġ ta' web xejn minn Karmel Buzuttili u għaboda li se jinkarrega ruħu minn dan għall-penalty. Kienet azzjoni illi fija qed naraw sal-penalty, Boda jiskorja l-gol ta' draw. Wara 3 minuti lob l-Ungerija ġġib id-draw. Għall-gol ta' Karmel Buzuttil Imre Boda. Tikkummenta l-istampa internazzjonali, pajjiżi żgħar ħafna drabi m'għandhom l-ebda ċans.